It-tnejn filgħodu Joseph Azzopardi beda l-ħidma tiegħu bħala prim imħallef ġdid tal-Qrati ta' Malta. Kuntrarju għal passat l-ewwel seduta ma kienx biss waħda simbolika, hekk kif fit-tmiema Azzopardi kompla bismieħ ta' każi oħra biex fi kliemu jwassal messaġġ li fil-qorti hemm ħafna xogħol xi jsir b'każi li ilhom żmien twil fuq l-iskaffa. Tant għandna x'nagħmlu bil-qorti, ma nistax naħfordjaw illi nagħmlu seduta simbolika. U hawnhekk ma serġimx tużani l-Onorevoli Ministru illi naturalment kien responsabbli għall-ħatra tiegħi. Waqt li fost l-oħrajn indirizza lil Ministru Owen Bonici, responsabbli mill-Ġustizzja, Azzopardi attribwixxa l-lista dejjem itwal ta' każi għall-ammonti kbar ta' każi li qed jinqatgħu fil-primawla, il-Qorti Ċivili u l-każi kostituzzjonali. Dan apparti każi li jkollhom jinstemaw b'urġenza bħal każi ta' separazzjoni u divorzju kif ukoll dawk dwar kuntratti tal-Gvern li ma jistgħux jistennew. Il-prim imħallef li huwa nieqes mill-kontroversja u rispettat minn ħafna uża l-ewwel diskors tiegħu anke biex iċċajta ma' dawk preżenti fosthom avukati li studja magħhom matul il-kors tal-liġi waqt li wiegħed li jibqa' jaħdem b'ubilta fit-terminu qasir tiegħu. Dan għaliex Azzopardi li għandu 62 sena irid jirtira kif jalaq il-65 sena skont kif provdut fil-Kostituzzjoni. Fl-indirizz tiegħu quddiem il-Prim Imħallef Azzopardi, il-President tal-Kamra tal-Avukati George Kizler mill-ġdid kellu kritika għal kwistjoni tal-warrants tal-avukati li kienu se jingħataw żewġ żgħażagħ minkejja ninstabu ħatja ta' serq u falsifikazzjoni ta' dokumenti. Għaddejjin minn żmien fejn hemm tendenza li kollox jgħaddi u r-regoli bażiċi qishom qed jiġu messi d-dubju. Taħt għajnejn il-Ministru Owen Bonici li jirriduċja l-kwistjoni għal sempliċi nuqqas taqbil bejn il-Kamra tal-Avukati u l-imħalfin li għamlu l-eżami tal-warrant li żewġ studenti in kwistjoni, Kizler qal li l-poplu jippretendi u jixraqlu s-serjetà fil-qorti. Il-pubbliku għandu d-dritt li jippretendi s-serjetà u l-Istat li jagħti ċertifikat ta' affidabilità ta' min jipprattika l-professjoni legali u kull min għandu sehem din ir-responsabilità għandu jagħmel sforz sabiex tissaħħa l-fiduċja tal-pubbliku fil-professjoni u mhux innaqruha aħna stess minn ġewwa. U nnota wkoll li l-qrati lokali aktarx uniċi fid-dinja li mhumiex regolati. Ninsabu f'sitwazzjoni probabbilment unika fid-dinja li l-professjoni legali mhix regolata. Mhix regolata fis-sens li għalkemm jeżisti mekkaniżmu ta' dixxiplina ma jeżisti ebda forma oħra ta' regolar. Azzopardi ngħata l-warrant biex jeserċita l-professjoni ta' avukat fl-1980, fost l-oħrajn serva bħala membru tal-Kamra tal-Avukati u bħala President tal-istess Kamra. Unħatar imħallef tal-Qrati Superjuri fl-2003 u serva fil-prim awla tal-Qorti Ċivili, fil-Qorti tal-Familja u s-sekond awla tal-Qorti Ċivili. Sakemm fi frar tas-sena 2013 inħatar mill-prim imħallef biex iservi bħala imħallef fil-Qorti tal-Appell. U ilu mill-2010 membru tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja b'għażla tal-imħalfin stess.